Jekk ma napprezzawx il-passat, kif nistgħu nifhmu fejn sejrin fil-futur? Din kienet il-mistoqsija li l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil staqsa matul id-diskussjoni politika tal-ħamis filgħaxija bit-tema 50 sena oħra lejn fejn sejrin. Diskussjoni li rat ukoll is-sem tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għal-ħidma fil-Parlament Mario De Marco u li bħal daw kollha organizzati fl-aħħar jiem kienet parti minn sensiela ta' attivitajiet organizzati fl-okkażjoni tal-50 sena anniversarju mill-kisba tal-indipendenza ta' Malta. Iżda għal din id-diskussjoni fost il-mistiedna kien hemm ukoll diversi uċuħ ġodda. Imma nixtieq insellem lil dawk illi ġew qabilna u ovvjament nilqa' fostna lil kandidati l-ġodda li għadhom kif ġew approvati għall Partit Nazzjonalista. Kienu mistiedna 12 il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista li tħabbru f'dawn l-aħħar jiem u li huma Alana Bella Wedge, Simona Quilina, Dunja Borċ, Roslyn Borċ, Charlene Camilleri Zarp, Charlo Kassar, Ryan Merċieqa, Aron Mikallef, Angelo Mikallef, Alessia Bsajla Zammit, Graziella Xkembri u Justin Xkembri. Fost l-ewwel kummenti tagħhom bħala kandidati ġodda spikka l-apprezzament lejn il-passat, ir-rikonoxximent li għandhom f'idejhom kariga ibsa, il-ferħ li jiffurmaw parti minn partit li jemmen f'Malta u fis-sħubija tagħha fl-Unjoni Ewropea u l-importanza li tkun ċittadin attiv. Min-naħa tiegħu il-Viċi Kap Mario De Marco tkellem dwar il-bżonn li pajjiżna jaħseb fis-sostenibilità tiegħu u jinvesti fl-ekonomija għal 50 sena li ġejjin u tenna li v-viżjoni tiegħu li jkollna Malta maquda. Xi ħaġa li l-partiti jixtieq jaraw li darba l dejjem inwarbu dil-mentalità ta' aħna u huma. Lejn tmiem id-diskussjoni il-messaġġ tal-kap tal-partit kien wieħed ċar. Dan il-partit huwa determinat illi jkun parti mill-futur ta' dan il-pajjiż. Dik għandha tkun l-ambizzjoni tagħna. U fid-dawl ta' dan għandna napprezzaw lil dawk kollha li qed jgħinu fil-partit issa li tant għandu bżonn ta' nies u idea ġodda. Temm jgħid Simon Busuttil.